B'investiment ta' iktar minn 10 miljun euro se jkun riġenerat il-kumpless Rużar Briffa f'San Vincenz de Paul. Xogħol mhux biss kosmetiku imma li se jinvolvi riġenerazzjoni u titjib tal-istrutturi eżistenti u saħansitra estensjoni, bl-iskop aħħar li jiżdiedu mhux biss is-sodot imma bl-introduzzjoni tal-aħħar teknoloġiji jiżdiedu u jittejbu l-faċilitajiet u l-kura offruti. Bekk ir-residenti jingħataw servizz dinjituż tal-ogħla kwalità u l-ħaddiema wkoll ikollhom ambjent li joffrilhom post tax-xogħol xieraq. Il-proġett hu maqsum fi 3 fażijiet. L-ewwel fażi li għaddejja bħalissa bi spiża ta' madwar 3 miljun euro u nofs qed tirriġenera parti minn dan il-kumpless, fażi li mistennija titlesta sal-aħħar tas-sena d-dieħla. It-tieni fażi li tibda hekk kif titlesta l-ewwel fażi u jkunu rilokati residenti istmata li tiswa mal-4 miljun euro u nofs u din se tinvolvi l-istess xogħol bħall-ewwel fażi imma fil-parti l-oħra tal-kumpless. Fl-aħħar nett it-tielet fażi se tfisser l-estensjoni ta' dan il-kumpless biex bekk it-total ta' sodot jitla' minn madwar 165 għal 250. Is-Segretarju Parlamentari Justin Caruana spjegat li kien wasal iż-żmien li jsir xogħol fuq din l-eqdem parti ta' San Vincenz li kienet nieqsa saħansitra minn ċerti servizzi sanitarji diċenti. Fid-dawl ta' rebranding ta' San Vincenz de Paul staqsejniha dwar id-direzzjoni li l-Gvern qed jieħu għal dan il-post. Il-kura, però mhux biss, il-kwalità tal-kura li għandhom bżonn ir-residenti tagħna hekk u allura li jkollna faċilitajiet li mhux biss ikunu up to standard imma li verament ikunu dinjitużi u jindirizzaw il-vera bżonnijiet tal-anzjani tagħna b'investiment sostanzjali min-naħa tal-Gvern. Il-kumpless Rużar Briffa u sptar żgħar fih innifsu u fl-imoddi kien jintuża bħala sptar tal-lebrużi. Illum jilqa' fih anzjani b'dipendenza għolja. Il-kap eżekuttiv ta' San Vincenz de Paul, Josien Kutajjar, innutat li l-proġett kien ilu jinħass il-bżonn tiegħu imma minħabba l-ispiża notevoli qatt ma seħħ. Issa ir-residenti u l-familji tagħhom seraw it-talba tagħhom isseħħ li l-anzjani ikunu f'ambjent xieraq. Barra minn hekk fiċ-ċentru tal-pjanijiet hemm ukoll il-bżonnijiet tal-istaff. Għall-istaff ukoll għaliex kellna ħafna konsultazzjoni ħajkollhom il-faċilitajiet neċessarji tal-restrooms tagħhom, tal-pantries tagħhom, offices, servizzi li laqas kienu jeżistu f'din il-binja.